Il-Ministru tal-Edukazzjoni Everest Bartolo ma ċaħax li hu interessat illi jidħol fil-kariga biex ikun is-suċċessur ta' Mary Louise Colero Preca u jsir it-12 President tar-Repubblika ta' Malta. Mas-Sea Times of Malta, Everest Bartolo ma jiġħax li mhux se jaċċetta l-kariga jekk din tkun offruta lilu. Wieħed iħalli l-fatti jiġru u mbagħad naraw f'dawk il-fatti u f'dawk iċ-ċirkostanzi wieħed jagħmel, imma l-bqija dan kollox ipotesi u kollox spekulazzjoni. Għalkemm xejn għadu mu uffiċjali, il-ħsieb ta' Kastilja hu li l-Prim Ministru Joseph Muscat iwarrab lill Ministru Everest Bartolo minn saqajh l-istess kif kien għamel 4 snin u nofs ilu fil-konfront tal-eks Ministru Mary Louise Colero Preca. Prinċipalment dak li qed ixekkel l-aktar lill-Ministru Everest Bartolo minn din il-karga u l-fatt li bħalissa għaddejjin proċeduri kriminali fil-qorti dwar allegati korruzzjoni minn dak li kien il-kanvażer l-aktar viċin tiegħu, Edward Caruana. It-tluq ta' Everest Bartolo mill-Kabinet tal-Ministri ikun qed joħloq ix-xenarju ta' reshuffle u ċ-ċans għal Muscat li jerġa' jdawwar il-Ministri kif irritu.